Irridu pajjiż li fih il-ġustizzja ma tħares lejn wiċċ ħadd. Irridu biss pajjiż li jippremja s-sewwa u mhux lil min jagħmel il-ħażin. Kien dan il-messaġġ li wassal il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina wara li t-tlieta bdew protesta ta' 72 siegħa quddiem id-depow. Bl-Għaqda Repubblika tinsisti li għandha tieqa fil-kultura ta' impunità li qed jippermettu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u l-Prim Ministru Robert Abela. Iva, l-iskopijiet huma tnejn tal-protesta. L-ewwel nett irridu nagħmlu pressjoni fuq il-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jaqdi dmiru u jmexxi kontra Korrad Mizzi fil-qorti. It-tieni nett irridu nagħmlu kuraġġ lil poplu Malti u Awċi illi qed iħossu umiljat b'din l-impunità, b'din il-korruzzjoni, b'dan l-witch toast kollu ta' Korrad Mizzi. Ma jistax ikun li nibqgħu sejrin hekk. U allura l-appell tiegħi lil poplu Malti u Awċi huwa biex għada in-nies ta' rida tajba f'pajjiżna jingħaqdu magħna fi Pjazza Kastilja fis-6:30. Jiena konvint illi jekk ninaqdu l-kol flimkien kapaċi nelbu din l-isfida ta' saltna ta' dritt illi teżisti f'pajjiżna. Huwa qal wara 3 xhur mill-pubblikazzjoni tal-inkjesta li sabet l-istat responsabbli mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma ħax il-passi u deċiżjonijiet ovvji li kellu jieħu. Robert Aquilina qal li mhuwiex aċċettabbli li f'pajjiżna jkollna lil minhu untouchable. Mhuwiex aċċettabbli li kważi 6 snin mill-pubblikazzjoni tal-Panama Papers il-Pulizija għadha ma rnexxiela tressaq lil ħadd il-qorti. Mhuwiex aċċettabbli li jkun hemm skandli ta' miljuni kbar ta' euro misruqa mill-poplu Malti u jibqa' ma jsir xejn dwarhom. U quddiem dan kollu mhuwiex aċċettabbli li jkollna Prim Ministru li jkompli jipproteġi lil dawn in-nies bis-silenzju u bin-nuqqas ta' azzjoni tiegħu. Intant fittra miktuba lil Prim Ministru Robert Abela, r-Repubblika sostniet li huwa dritt ta' kull persuna li tesprimi l-opinjoni tagħha. Repubblika saħqet li l-mod kif l-istazzjon laburista qed jirrapporta l-protesta tar-Repubblika mhux biss huwa ostili u kattiv iżda qed isir rapportaġġ u kummentarju giddieb, qarrieqi u mimli mibeda. Repubblika esprimiet li bħala Prim Ministru u bħala mexxej tal-Partit Laburista huwa fid-dmir tiegħu li ma jħallix li l-1 TV joħloq mibeda kontra min qed jipprotesta.